Iffirmat ftehim bejn il-Gvern u l-Moviment ta' Kana li bih din tal-aħħar ser tibbenefika minn 90,000 euro FONDI li ser jingħatawlhom fit-3 snin li ġejjin bil-għan li jissaħħaħ l-operat u s-servizzi b'mod partikolari fil-counselling. Dan il-ftehim li ser jibqa' fis-seħħ sas-sena 2020 ser iwassal sabiex ta' kull sena il-Moviment ta' Kana jirċievi s-somma ta' 30,000 euro fejn bihom ser tkompli tkun ta' appoġġ u għajnuna għal koppji fosthom f'servizzi ta' counselling u psikoloġija kif ukoll terapija għall-familja. One News tkellem ma' Charles Zattart li huwa d-direttur fil-Moviment ta' Kana fejn spjega kif dawn il-fondi ser ikunu investiti f'taħriġ lil counselors kif ukoll ser jikkontribwixxu sabiex ikun hawn istitut tal-formazzjoni tal-counselors. Taħriġ għax importanti li l-counselors tagħna jibqgħu jitħarġu jibqgħu jattendu seminars anke possibilment barra minn Malta għax ovvjament il-challenges huma differenti kuljum u kol anke spejjeż relatati direttament mal-counselors il-possibilità li anke aħna stess Kana tipprovdi wkoll anke istitut ta' formazzjoni għal counselors. Preżenti għal dan il-ftehim kien hemm il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon li fisser il-ftehim li ġie Issiġillat bejn il-Gvern u l-Moviment ta' Kana bħala wieħed li ser jgħin fit-tisħiħ tal-familji kif ukoll ser ikompli jgħin fit-tisħiħ tas-servizzi fil-komunità fl-aqwa interessi tas-soċjetà.